tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġiru glorja għal dejjem ta' dejjem.
Ewkaristija fostna. Inkantaw l-innu dal-misteru. Misteru,
Atina nisolbuk li għandna l-ħim u l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek inħossu fina bla qiegħda dak li reppetilna l-fidwa tiegħek inti li tgħixu s-saltan għal-dejjem ta' dejjem. 𝐓𝐢𝐭𝐚 Ġesù fis-Santissimo Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierka l-Kbira Malla Marija Santissima. Imbierka l-Imqadsa u Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbierek il-Klu Glorius tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Imbierek San Giuseppe Arus Kastissimo tagħha, imbierek Alla fl-Anġlu l-Qaddisi.
Right or left? Għana mill-lef u l-lampit, għol.